Probabbli l-lingwa hija l-aktar logħba li nilagħbu biha bla ma nintebħu. Għax x'inhuma l-botti u r-risposti u ċ-ċajt jekk mhux logħob bil-kliem. L-illustratur Julian Malija, magħruf aħjar bħala Giulino, ittraduċa dan il-logħob bil-kliem f'illustrazzjonijiet. Diffiċli eżatti tifhem għalfejn ċajta hija umoristika jew le għalfejn xi ħaġa toġobna, però naħseb fattur komuni fiċ-ċajt u fil-logħob bil-kliem huwa li dak li jkun jistenna tweġiba jew jistenna ċertu sekwenza ta' storja. Però mbagħad min qed jgħid iċ-ċajta jew il-wordplay ibiddel it-tifsira fl-aħħar, jiġifieri jkun hemm dik in-naqra ta' twist li taħsad il dak li jkun u allura jkun hemm dak l-effett umoristiku. Naħseb il-Malti hemm diversi minn dawn tip tal-logħob bil-kliem, infatti esplorajt uħud minnhom fl-esibizzjoni li kelli fi Spazju Kreattiv f'April li għadda. Kien hemm sensiela fuq l-espressjonijiet bil-qlub, pereżempju, bħal ngħidu aħna qalb ta' qalbi li jiena interpretajta b'mod viżiv billi għamilt qalb kbira u qalb żgħira ġo fiha, ġifieri hemm id-diminuttiv tal-qalb. U espressjoni oħra wkoll li użajt kienet nofs qalb fej ħatta b'mod letterali fil-pittura letteralment ħallejta nofsa mhux lesta. Ġifieri iżni għamilta b'nuqqas ta' ħeġġa dil-pittura, ġifieri bdejta però nofsa ħallejta kif kienet bl-sketch. Apparti minn espressjonijiet Maltin ukoll isfruttajt ukoll ċertu links kulturali anke ma' li mhumiex purament Maltin. Però il-puntat luq dejjem kien il-lingwa Maltija jew kliem ivvintat. Ngħidu waħda trumpant għall-argument li hija qisha ċajta ta' nkunu żaru li tirreferi għall ġenitalità tal-infant. Jiena sfruttajta fil-pittura użajt il-Trump, użajt il-wiċċ ta' Trump u tfajtu fuq il-infant vera. Però il-kombinazzjoni kulturali u lingwistika hija l-fatt li l-emblema tar-Republicans hija infatti il-infant. So dik kienet kombinazzjoni li ma stajtx ma nisfruttax. Eżempju ieħor fej għandi logħob bil-kliem ukoll huwa hija fil-pittura Spaceship fej naraw Luzzu li qed qiegħed barra mill-atmosfera, barra mid-dinja. Hemmhekk sfruttajt il-fatt li meta ngħidu spaceship nieħduha for granted x'inhuwa spaceship li huwa ir-rocket. Mentri f'dal-każ permezz tal-arti viżiva qed nuri spaceship imma qed nuri dajsa fil-verità, qed nuri il-Luzzu li teknikament isu ġie eżiljat barra mill-atmosfera. Il-tema prinċipali f'din l-esibizzjoni kienet li kontrarju għal xogħol li għamilt fil-passat, il-puntat tluq ikun infatti it-titli. Hawnhekk bdejt bil-kontra minn kif ġeneralment dak li kun jaħdem. Kelli numru ta' titli, esplorajt ħafna alternattivi fil-verità u kun hemm proċess ta' filtering u tibda tara tgħid idea forsi mhux daqshekk tajba jew oħrajn forsi jekk jingħaqdu flimkien ikun aktar b'saħħithom. Kun hemm proċess ta' sketching, ta' riċerka ta' kif forsi naf l-lup, pereżempju tagħmel riċerka ta' kif tidher l-anatomija tal-qalb. Ikun hemm dak il-proċess ta' esplorazzjoni u mbagħad finalment il-fażi tal-aħħar hija infatti il-pittura. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.